Nexxieli nħares lejn perspettivi li llum il-ġurnata jwasluni biex nara l-kultura dan il-mod li nħares lejha llum il-ġurnata u ovvjament naħdem anke fiha. Il-minuta tibda issa. Isaac Del Mar, uffiċjal prinċipali għall-avvenimenti ta' Heritage Malta. Isaac, kif bdejt inti tibni l-karriera tiegħek fil-kultura? Naħseb nistgħu mmorru lura minn mindu naħseb kont tifel żgħir għaliex mill-elementi trabbejna fihom fosthom ovvjament il-festi li jien anke llum il-ġurnata xorta għadni involut fihom u naħseb minn hemm bdiet il-karriera tiegħi sabiex inħares mill-kultura minn perspettiva innovattiva ma li tibqa' sostenibbli anke llum il-ġurnata. U fuq xi qed taħdem bħalissa fix-xogħol tiegħek? Bħalissa Museums by Candlelight tal-Belt Valletta. Toħdilna ħafna ħin, imma ninsabu ottimisti ħafna se jkun niftħu s-siti tagħna ta' Heritage Malta permezz ta' din l-attività inħajru lill-familji kollha kemm Maltin u anke forsi Ewċin sabiex jattendu fis-6 ta' Ġunju fil-Belt Valletta l-Belt Kapitali tagħna.